Il-kumpanija Moldco Lotteries tat donazzjoni ta' 50,000 euro biex tkompli toffri l-appoġġ tagħha lil fondazzjoni għall-logħob b'mod responsabbli. Lotja se tintuża biex jiżdied l-għarfien u l-użu ta' prinċipji ta' logħob responsabbli. Waqt il-konferenza, il-kap ta' Moldco Lotteries qari li l-kumpanija għandha l-missjoni li twassal esperjenzi ta' logħob li huma ddiżinjati speċifikament fuq prinċipji ta' logħob responsabbli. Il-manager tal-Fondazzjoni għall-logħob b'mod responsabbli Sean Zammit tkellem dwar kif din lotja setejn biex il-fondazzjoni tkun tista' tkompli s-servizzi tagħha biex tnaqqas u toffri għajnuna għal dawk li jkollhom il-vizzju tal-logħob. U l-għan tal-fondazzjoni huwa li tibqa' taħdem fuq dan il-qasam biex il-problema tal-vizzju tal-logħob tkun meħuda fuq livell nazzjonali biex intuwa l-importanza meħtieġa bħal huma vizzi oħra bħal huma droga u l-alkohol. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji u Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo li enfasizza l-fatt li ħajjet persuna tiswa aktar minn kull ammont ta' flus u bekk huwa importanti illi dejjem tkun offruta l-għajnuna. Di donazzjoni qed naraw illum mill-Moldco lir-Responsible Gaming Foundation tirrappreżenta il-commitment illi għandna sabiex bekk inkomplu ngħinu fejn verament hemm bżonn. Filwaqt li għandna l-industrija tal-gaming f'pajjiżna qiegħda dejjem tissaħħaħ, mill-banda l-oħra rridu nassiguraw illi min ikollu l-vizzju tal-logħob jista' jsib l-għajnuna kollha li hemm bżonn. Apparti l-kontribuzzjoni għall-logħob responsabbli Moldco Lotteries tagħti madwar 600,000 euro kull sena lil fond tal-kawżi ġusti. Dawk bil-vizzju tal-logħob jistgħu jirrikorru għall-għajnuna billi jċemplu 1777.